Il-Prim Ministru Robert Abela ma kienx kapaċi jindirizza l-inċertezza li qed berren f'moħħ diversi negozjanti dwar il-possibilità ta' elezzjoni ġenerali bikrija. Wara li fit-tmiem il-ġimgħa sar magħruf li Abela qed jiffaċċja pressjoni interna biex isejjaħ elezzjoni ġenerali f'Novembru, f'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja kien mistoqsi mill-ġurnalisti jekk hux f'pożizzjoni li jiġħad dawn ir-rapporti u allura jekk din se ssir fi żmienha jew le. Fil-fatt mistoqsi direttament mill-ġurnalisti, Robert Abela baqa' jaħrab id-domandi. Dwar l-elezzjoni diġà kont ċar id-data tal-elezzjoni ssir meta jiddetta l-interess nazzjonali. Fl-istess waqt mistoqsi jekk se jkompli jiddefendi lil predeċessur tiegħu Joseph Muscat, l-istess wieħed li ammetta li l-familja tiegħu appoġġjat bi sħiħ lil Abela fil-ġlieda leadership. Il-Prim Ministru qal li l-mistoqsijiet li qed isirulu huma biss spekulattivi. U minkejja dan ma qalx jekk Muscat u se jkun fit-tim tiegħu ta' kandidati għall-elezzjoni li jmiss. Tistaqsuni darba darbtejn fuq il-kwistjoni data ta' dak tal-intervista tal-ex Prim Ministru domandi kompletament spekulattivi. Iżda meta affaċċjat għal diversi drabi jekk se jiġħad lil Muscat, il-Prim Ministru ħarab milli jwieġeb. Kif taf inti kif jaf kulħadd l-ex Prim Ministru reżenja mill-kariga ta' Prim Ministru reżenja minn membru parlamentari u qed nifhem allura l-pożizzjoni hija waħda ċara kristall. Bl-istess mod ma qalx għaliex għadu qed jappoġġja lill-Ministru qrib tiegħu Edward Zammit Lewis li baqa' jikkomunika mal-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia wara li dan kien diġà magħruf li usit il-kumpanija 17 Black. Fost l-oħrajn Zammit Lewis kien qal lil Jorgen Fenech li jimmissjah li l-laburisti huma ġaħan u li l-membri tal-kabinett huma tfal oppożi. Li nista' ngħid huwa illi il-prinċipji ta' dan il-gvern huma ċari kristall. Dan huwa gvern li huwa determinat li jibqa' jaħdem fuq il-qasam tal-governanza tajba. Li nista' ngħid huwa li minn Jannar tal-2020 il-benchmark ta' l-etika u tal-behavior tal-komportament li huwa mistenni minn kull Ministru u Segretarju Parlamentari ġi imqiegħed mod ċar ħafna. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja, Robert Abela rrepeta kemm il-darba li hu kburi u li dejjem jaħseb għal xiex se jibqa' nfakkar. Imbagħad meta tiġi fl-aħħar mill-aħħar u tpoġġi jdek fuq il-kuxjenza tiegħek tajt. X'għal xiex irid niġi nfakkar fil-ħidma tiegħi. Sa dan it-tant mistoqsi wkoll għal diversi drabi dwar x'sar mir rakkomandazzjonijiet li ħarġu mill-inkjesta dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, il-Prim Ministru qal li s'issa saru biss xi laqat. Evażiv ukoll dwar il-proġett ta' Marina f'Marsa Scala bil-Prim Ministru qed jibqa' jħalli il-bib miftuħ.